9 ta' Settembru, San Pietru Klaver, saċerdot u missjonarju, għex bejn l-1581 u l-1654. San Pietru Klaver kien membru tas-Soċjetà ta' Ġesu u huwa il-patrun tal-iskjavi u l-missjonijiet Afrikani kif ukoll tar-Repubblika tal-Kolumbja minħabba x-xogħol li għamel mal-iskjavi tal-Kolombja. Pietru Klaver twilet minn familja Sinjura Verdu, Spanja, u kiseb l-ewwel grad tiegħu f'Barċellona u daħal mal-Ġiżwiti fis-sena 1601. Meta kien f'Majorka qiegħed jistudja l-filosofija, Klaver kien imħeġġeġ minn Alfonsus Rodriguez, il-kustodju qaddis tal-kulleġġ biex imur il-missjonijiet fl-Amerika. Klaver hekk għamel u fis-sena 1610 mar f'Kartaġena, il-Kolumbja. Wara li lesta l-istudji tiegħu f'Bogota, Pietru kien ordnat f'Kartaġene fl-1616. Kartaġena kien wieħed minn żewġ portijiet fejn l-iskjavi mill-Afrika kienu jaslu biex jinbjaw fl-Amerika t'isfel. Bejn is-snin 1616 u 1650 Pietru Klaver ħadem kuljum biex jaqdi l-bżonnijiet tal-10,000 skjav li kienu jaslu kull sena. Meta kien jasal bastiment, Pietru kien l-ewwel jittallab għal frott, gallettini jew ħelu biex kun jista' jagħtihom lill-iskjavi. Imbagħad kien jivvjaġġa magħhom ma' xi tradutturi biex ikun jista' jagħtihom id-donazzjonijiet tiegħu kif ukoll juża magħhom il-ħiliet tiegħu bħala tabib u għalliem. Klaver kien jidħol sa fil-qiegħ tal-vapuri fejn dawn l-iskjavi kienu jinżammu f'miżerja kbira u ma jitlaqx minn hemm sa ma kull persuna tkun irċeviet miżura ta' kura. Pietru kien jagħtihom istruzzjoni qasira dwar il-fidi Kattolika u jgħammed kemm jista' minnhom. Dan il-mod huwa seta' jgħin biex is-sidien tal-iskjavi jagħtuhom trattament aktar uman peress li jkunu saru ħuthom fir-reliġjon Nisranija. Pietru Klaver għammat aktar minn 300,000 skjav sas-sena 1651 meta mbagħad marat bil-pesta. Fl-aħħar snin tal-ħajja tiegħu Pietru tant kien marit li ma setax iħalli l-kamra tiegħu. Eks skjav li kien imqabbad biex idur bih ittrattah b'mod krudili. Ma kienx jitimgħu għal ħafna ġranet u qatt ma kien jaħslu. Klaver qatt mal-menta u kien konvint li ħaqqu din it-tip ta' trattament. Fl-1654 Pietru kien midlug biż-żejt tal-griżma tal-morda. Meta n-nies semgħu dwar dan, iffullaw biex imorru fil-kamra tiegħu biex jarawh għall-aħħar darba. In-nies ittrattaw il-kamra ta' Pietru Klaver isa kienet xi santwarju u żarmawha minn kollox ħlief bil-ħwejjeġ tas-sodda li kellu. Klaver miet fis-7 ta' Settembru tas-sena 1654. San Pietru Klaver ġie ikkanonizzat fis-sena 1888. Il-memorja tiegħu hija ċċelebrata bħall-lum 9 ta' Settembru. Il-qawwa u l-poter tal-Ispirtu Santu jidhru fid-deċiżjonijiet impressjonanti u azzjonijiet kuraġġużi ta' Pietru Klaver. Id-deċiżjoni li wieħed jitlaq mill-patrija tiegħu bil-ħsieb li qatt ma jirritorna lura turi qatt grandesk tar-rieda li diffiċli għalina li nimmaġinaw. Id-determinazzjoni ta' Pietru li jservi sa mewtu l-aktar nies abbużati, miċħuda u baxxi tas-soċjetà hija straordinarjament erojka. Meta nqabblu ħajjitna ma' dik ta' raġel bħal dan, insiru konxi tal-potenzjal tagħna stess li bilkemm nużaw u tal-ħtieġa li aħna ninfetħu aktar għal qawwa tal-Ispirtu ta' Alla li jrid jaħdem fina u jużana fid-dinja tal-lum. Pietru Klaver fehem li servizz konkret għad-distribuzzjoni ta' mediċina, ikel jew brandi lil ħutu rġiel u nisa ta' kulur jista' jkun komunikazzjoni effettiva tal-kelma ta' Alla
bħal sempliċi predikazzjoni verbali. Kif Pietru Claver ta' spiss kien jgħid, għandna nkellmuhom bidejna qabel ma nippruvaw inkellmuhom b'xoftejna. San Pietru kien ħa vot li jkun l-iskjav tal-iskjavi għal dejjem u hekk kien kiteb dwaru nnifsu. Ma kienx jiddejjaq jinżel fil-qijan mudlama tal-vapuri biex idur b'dawk kollha li kienu morda u nieqsa mill-bżonnijiet bażiċi. Tul il-vjaġġi twal f'dawk il-kundizzjonijiet terribbli bosta minnhom kienu jmutu u oħrajn jimirdu. Forsi nistaqsu, imma kif jista' jkun li n-nies jittrattaw lil nies oħra b'dan il-mod? Kif? Huma kienu jħarsu lejn l-Afrikani donhom ma kinux umani. U dan huwa id-dnub tal-iskjavitu li titratta lil bniedem ieħor bħalek qisu kien oġġett. Dan hu dak li l-Katekismu tal-Knisja Kattolika għandu xi jgħid rigward id-dinjità ta' kull persuna. Maħluqa fuq ix-xbija ta' Alla u magħtija lkoll ir-raġuni u l-intellett. Kull persuna għandha l-istess natura u l-istess oriġini. Salvati il-koll bis-sagrifiċċju ta' Kristu, kulħadd huwa msejjaħ biex jipparteċipa mill-istess grazzi divini. Kulħadd għalhekk igawdi minn dinjità ugwali. Wieħed mill-akbar ħażen tal-istorja umana huwa l-iskjavitu. Li tisraq in-nies biex imbagħad tagħmilhom skjavi hija inġustizzja kbira għax tinvolvi li titratta bniedem ieħor bħala oġġett u mhux bħala persuna maħluqa xbija Alla. Forsi madwarek m'għandekx skjavitu ta' dan it-tip, imma staqsilek innifsek. Ġieli kont ittentat biex tħares lejn persuni oħra bħala oġġett, eżempju oġġett għal pjaċir sesswali, jew ġieli tikkunsidra lil xi ħadd bħala problema aktar milli bħala persuna? Lil barranin li hawn fuq xtutna, mod speċjali dawk ta' kulur, qed nagħtuhom eżempju tajjeb ta' nsara li aħna ngħinuhom fejn hu possibbli u nxandrulhom lil Kristu ma' kull opportunità li tiġina. Jeħtieġ ukoll li fi żminijietna llum nitolbu bil-ħerqa biex il-mulej jagħtina dik il-motivazzjoni imqanqla mill-imħabba kbira tagħna lejn Alla. Hekk nitħeġġu biex inwasslu lil Kristu lil dawk kollha li niġu f'kuntatt magħhom. Jalla nirrispettaw u naħdmu għad-dinjità ta' kull persuna, mod speċjali dawk li l-aktar huma f'riskju li jiġu miċħuda id-drittijiet umani tagħhom, id-dritt li jgħixu bid-dinjità ta' Uliet Alla. Talba, Mulej Ġesu, żommni ħieles minn spiritu kritiku u intolleranti li nista' niġi maħkum minnu. Għatini qalb kbira u ġeneruża bħalma kellu San Pietru Claver biex infittex bla ma naqta' qalbi u bla ma nagħmel distinzjonijiet il-ġid tal-proxmu tiegħi fis-sitwazzjonijiet kollha. Amen.